sempre l'Europa ti ha il commercio B. Ma questa c'è le volte questa via, è vero. Mamma tua mamma ti non è meraviglia che ti chiedi in inglese. The secret to freedom is courage. Wara l-aħħar kriżi ekonomika tal-2008, l-Unjoni Ewropea kienet bdiet ċiklu ġdid ta' koordinazzjoni ekonomika u fiskali magħruf bħala s-Semestru Ewropew. Fi kliem ieħor b'dan iċ-ċiklu, l-Kummissjoni bdiet tara li l-ebda pajjiż ma jmur kontra regoli fiskali għax dawn jista' jkollhom impatt negattiv fuq ekonomiji oħrajn, kif seħħ bil-Greċja, Spanja, l-Italja u l-Portugal fost oħrajn ftit aktar minn 10 snin ilu. Bħala parti miċ-ċiklu li jibda f'Settembru, f'dan iż-żmien tas-sena, il-Kummissjoni toħroġ dawk li jissejħu r-rakkomandazzjonijiet speċifiċi lill-pajjiżi, jew kif inhuma magħrufa il-Country Specific Recommendations, CSRs, bbażati fuq rapport li jiġi pubblikat fi frar. Dawn huma suġġerimenti konkreti fil-forma ta' gwida lill-pajjiżi għandhom isegu għat 12-il xahar ta' wara. Eżempju, is-sena li għaddiet, il-Kummissjoni għamlet 4 rakkomandazzjonijiet speċifiċi għal Malta. Fost oħrajn fir-rigward tat-tisjieħ tal-qafas kontra l-ħasil tal-flus, speċjalment dwar l-infurzar u l-politika ekonomika li tiffoka fuq l-edukazzjoni u t-taħriġ aktar inklusiv, il-Kummissjoni għalet li Malta għamlet progress dwar it-tisjieħ tal-qafas ta' governanza, speċjalment biex jiġu investigati u jittieħdu passi relatati mal-korruzzjoni, il-Kummissjoni qalet li sar progress limitat. Mil-banda l-oħra ma sar l-ebda progress fuq il-proposta li tiġi riveduta l-età tal-irtirar f'Malta fid-dawl li l-Maltin qed jgħixu aktar fit-tul. Din id-darba iżda minħabba l-impatt negattiv qawwi tal-pandemija fuq l-ekonomiji, it-ton tal-Kummissjoni Ewropea kien differenti mis-snin ta' qabel, kif spjegatilna Alexia Zammit, analista ekonomika tas-Semestru Ewropew fi ħdan ir-rappreżentanza tal-Kummissjoni Ewropea f'Malta. Dawk it-targets, dawk il-miri tad-deficit li huma daqshekk stringent normalment ta' 3% tal-prodott gross domestiku, dawk palissa hemm dak li jissejħa General Escape Clause jiġifieri l-pajjiżi jistgħu jilħqu livelli ogħla minn din il-threshold. L-għana u l-għini huwa li noħorġu mill-pandemija, li nejnu l-ekonomija u eventualment nejnu fil-recovery tal-ekonomija. Konxa mix-xok kbir kemm soċjali kif ukoll ekonomiku li l-pandemija ġabet magħha, il-Kummissjoni qed ħeġġeġ lill-pajjiżi biex għalissa jiffukaw fuq għajnuna immedjata lin-negozji u lill-ħaddiema. Iżda fi żmien aktar medju ma jittraskurawx il-prijoritajiet ewlenin tal-Kummissjoni ġdida li bdiet f'Diċembru li għadda, immexxija minn Ursula von der Leyen, li adattaw l-ekonomiji tagħhom lejn l-oqsma digitali u favur l-ambjent. Nibda mid-digital economy. Qed naraw aħna f'din il-pandemija kemm importanti li l-intrapriżi anke n-nies fid-djarhom huma preparati digitalment. Għaliex? Anka tisma' anke l-imsieħba soċjali li tkellmu li l-intrapriżi l-inqas li ntlaqtu negattivament kienu dawk li jkunu iktar digitalment preparati. Ovvjament wieħed irid jara s-settur għax hemm settur li iktar huwa faċli li dan isir, imma dan huwa ovvjament il-futur li għandna nħarsu lejh. U on the green economy, again, il-Kummissjoni wedet lid-dinja illi nkunu l-ewwel blokk ekonomiku sal-2050 li nkunu climate neutral u din il-weda trid iżomma. Speċifikament tal-Malta, l-erba' rakkomandazzjonijiet li trid taħdem fuqhom tul is-sena li ġejja huma differenti minn xulxin. L-ewwel mill-erba' rakkomandazzjonijiet għal din is-sena hija biex kif il-kundizzjonijiet ekonomiċi jippermettu Malta tkompli bil-miżuri fiskali li kienet qabdet u biex tkompli s-saħħa il-reżiljenza tas-sistema tas-saħħa tagħha, fosthom fil-kura primarja, jiġifieri ċentri tas-saħħa, prodotti kritiċi u l-ħaddiema tas-saħħa. Rakkomandazzjoni oħra taħseb biex ikun hemm arranġamenti adegwati għal ħaddiema qiegħda u biex tissaħħa il-kwalità u l-inklussività tal-ħiliet u l-edukazzjoni tagħhom. It-tielet rakkomandazzjoni hija l-implementazzjoni effettiva tal-likwidità lin-negozji affettwati fosthom is-self-employed, billi jkun hemm investiment li jiffoka fuq il-bidliet diġitali u dawk favur l-ambjent. L-aħħar rakkomandazzjoni hija dwar it-tisjieħ tal-governanza fosthom l-indipendenza ġudizzjarja, azzjoni għal min jipprova jabbuża mis-sistema tat-taxxa Maltija biex ikomplu l-isforzi favur it-tnaqqis tar-riski relatati
mal-ħasil tal-flus. U importanti li l-banek ikunu sodi, u importanti li dak li għandha x'jaqsam ma' prosekuzzjoni u investigazzjonijiet il-setturi li huma il-Kort tal-Pulizija kif ukoll l-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali ikollhom ir-riżorsi adegwati sabiex ikunu jistgħu jiġġieldu sia l-money laundering kif ukoll it-tixħim korruzzjoni. U nitkellmu wkoll dwar aggressive tax planning. U aggressive tax planning ifisser illi hemm pajjiżi illi bil-politika tagħhom ta' tassazzjoni qed iġibu kumpaniji jirreġistraw f'pajjiżhom anke jekk dawn m'għandhomx ma joperawx direttament f'dak il-pajjiż.